Il-kidba ta' Daphne Caruana Galizia ma tistax titqis bħala ġurnaliżmu għaliex hija mifnija bl-ipokrezija, bil-mibeda u b'verżjoni mċajpra ta' dak li veru ġara. Dan kien is-sentiment li bih tkellmu numru ta' opinjonisti mal-Gazzetta lillum wara li iktar kmieni din il-ġimgħa il-qorti laqet mandat ta' sekwestru fil-konfront tagħha wara libelli li preżenta il-Ministru Chris Cardona. Kurt Sansone, ġurnalist ma' Times of Malta, qal li mhux se juri ebda solidarjetà ma' Caruana Galizia anke jekk esprima riservi dwar il-mandat ta' sekwestru. Sqar li l-pinna tagħha tattakka persuni innoċenti li l-unika qatt kriminali tagħhom u li huma relatati mal-politiċi jew persuni pubbliċi. Il-kidba ta' Caruana Galizia hija ipokrita. Dak li ġustament tajt li huwa ħażin fix-xenofobija lejn l-immigranti qed tipprattikah istess kontra l-laburisti, in-nies tan-naħa t'isfel ta' Malta u dawk li mhumiex fl-istess klassi soċjali tagħha. Xavier Balzan, direttur maniġerjali tal-Media Today, iddeskriva lil Caruana Galizia bħala ambaxxatriċi tal-hekk imsejjaħ gutter journalism li tinsab f'sinerġija ma' grupp li jdawwar lil kap nazzjonalista Simon Busuttil li għamilha ċara li qed jagħtuha appoġġ. Stqar li dan juri li Busuttil m'għandu ebda rispett lejn il-ġurnaliżmu veru imma biss lejn il-propaganda li taqdi l-kampanja tiegħu. Il-kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Istazzjon 1 Alejandro Balzan qal li dan kollu juri iktar minn qatt qabel kemm il-kap Simon Busuttil u Caruana Galizia huma ħaġa waħda. Żied li dawk il-mijiet ta' ċittadini, ħafna minnhom privati, li kienu attakkati personalment minħabba twemmin tagħhom jafu li dan kollu għandu l-barka tal-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil. Ikkommenta wkoll Jean-Claude Mikallef xandar fuq Net Television dwar kif għalkemm dejjem lest jiddefendi d-dritt tal-espressjoni ma jasal qatt jiddefendi lil min jabbuża mill-istess libertà għad-detriment tiegħu stess ta' dawk ta' madwaru u tal-ġurnalisti kollha. L-eks editur tal-Illum Ġulja Farrugia qalet li f'dan il-każ wieħed għandu jiddistingwi bejn ġurnaliżmu u min ifajjar bla doċċ. Ġurnalist jirrapporta storja waħda minn diversi sorsi u jagħti ċans lil persuna in kwistjoni jagħti l-verżjoni tiegħu, mhux kif għamlet Caruana Galizia.